Kull qatra dem qatra tama. Kien b'dan il-kliem li l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Anġlu Farrugia wassar il-messaġġ tiegħu quddiem il-binja tal-Parlament bis-Sweet il-Blood Mobile Unit li tinsab għad-dispożizzjoni u s-servizzi ta' dawk kollha li jkunu fid-daħla tal-kapitali ta' pajjiżna. L-inizjattiva kienet ukoll parti mill-attivitajiet li jfakru d-69 anniversarju mit-twaqqif tad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali. Dr. Farrugia sostna li loti tad-demm u għatta mħabba u responsabilta lejn xulxin fis-soċjetà waqt li ħeġġeġ lil kull ċittadin biex jikkunsidra jagħmel din id-donazzjoni li tista' tfisser id-differenza bejn il-ħajja u l-mewt tal-ħaddieħor. L-attività kienet indirizzata wkoll mill-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon, il-Wib tal-Gvern Naomi Kakija u Adrian Delija kellim ewlieni tal-Oppożizzjoni għas-saħħa li naqdu flimkien għal din il-kawża ġusta. L-Speaker temmi faħħar lill partijiet kollha konċernati li ħadu l-inizjattiva b'tant interess.